Il-primawla tal-Qorti Ċivili ċaħdet numru ta' talbiet li għamlet l-Aqda Repubblika immexxija minħu deputat nazzjonalista Karola Aquilina f'rikors kostituzzjonali marbut mal-każ li l-Aqda msemmija fetħet biex il-Maġistrat Nadin Lija tirrikwiża ruħha f'kawża li Repubblika fetħet fil-qorti kontra l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. L-Aqda Repubblika lmentat dwar smih xieraq fil-kawża tagħha iżda f'sentenza li natat l-imħallef Audrey Demicoli rimarkat li l-proċeduri li fetħet l-Aqda jistgħu iwasslu għal proċeduri li rigwardjaw lil terzi persuni u mhux lill-Aqda innifisha. Għalhekk l-Aqda Repubblika mhux se titpoġġa f'pożizzjoni għar jew aktar żvantaġġjata mill-pożizzjoni li qiegħda fiha. Repubblika anki permezz tal-avukat tagħha l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi argumentat li l-Aqda Repubblika hija vittma fil-każ u kwota mill-Konvenzjoni Ewropea Drittijiet tal-Bniedem. Madankollu l-qorti notat li dan mhux minnu u l-imħallef Demicoli rimarkat li Repubblika produċiet ma 12 faċċata minn linji gwida tal-konvenzjoni iżda naqset milli tindika parti speċifika minn dawn il-linji gwida biex issostni l-argument tagħha. Fis-sentenza tagħha l-primawla tal-Qorti Ċivili laqet eċċezzjonijiet imresqa mill-Avukat tal-Istat li wieġeb għat-talbiet li għamlet l-Aqda Repubblika. L-Aqda Repubblika kienet għamlet pressjoni kbira fuq il-Maġistrat Lija biex tirrikuża ruħha u sansitra qalet li kienet se tilmenta kontrija quddiem il-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja. Ftit għal-jiem qabel il-Maġistrat Lija kienet irċeviet ittra anonima mimlija teddit u kliem bħal se nkissrulek il-karriera u żwiġġ tiegħek u darb'oħra obdi. Il-Qorti Kostituzzjonali kienet qalbet ordni temporanja ta' mħallef ieħor biex il-Maġistrat Lija tirrikuża ruħha minn kawża tal-Aqda Repubblika.